L-implikazzjoni li defni Karwana Galizjan atlet minħabba ma li f'Malta maħnġ demokrazija, jew li spiċċat ir-rule of law, hija kalunja li qed tingħat minn dawk li jixtiequ jerġgħu jġibu lura l-elezzjoni li tilfu ħames xurilu. Din id-dikjarazzjoni ċara għamilha l Martin Xikluna fil-kontribuzzjoni regolari tiegħu fit-Times of Malta. Xikluna kiteb kif dini kampanja li spiċċaw belaw ċerti membri tal-Parlament Ewropew u li mannix ninsew li din kienet elezzjoni mitlufa mill partit nazjonalista pala rizultat tal-politika diviziva tijaw, instigata minn parti mitmexxija tijaw. Xikluna stqar kif il-kampanja li għaddejja biex jirrezenjaw il il-Kummissarju tal-Polizija u l-Avukat ġenerali għed titmexxa mis-segwaċi ta' Defni Karwana Galizja u il nota kif l-emozzjonijiet qed u il-ġudizzju. Martin Xikluna għalli u jemmen li wieħed m'għandux jitkellem ħażin fuq il-mejjed, pero l li f'dan il-mument wieħed ma jistax jinsa l-irwol li labet fl-elezzjoni ta' Ġunju li għadda u id dell li tefet fuq il-ħajja Maltija lum Karwana Galizja. Min Martin Xikluna għadda biex jagħmel analiżi tal-irwol tagħha u l-mod kif il-Partit Nazzjonalista. Benna narrativa kollha tiegħu fuq kitbita Fostom il-mibeda lejn il-partit laburista u il-klassizmu, Martin xikluna għamela ċara li u jemmen li jem bżon nisir iktar għal-governanza tajba u s-saltna ta' dritt, pero xikluna esprima l-ħsibtijaw li dawk li għetimmeċu il-karba l aktar demokrazija u jgħidu li jistħu li juma maltin, fil-verita ma jridu xejn għaj relazzjoni oħra. Malta huwa pajis li għadu jaħdem. Malta għada taħdem pala pajis pal ma kienet għabel il-qtil, kif kienet għall-axar nofs ta' seklu mill indipendenza lawn. Mux perfetta imma d-demokrazija vibranti. Kiteb xikluna li għallif pajizna il libertata tal-espressjoni ija u kol wahda ħajja. Dan huwa wieħed mill-aktar pajiz bi prosperita fil-madwar. Kitab xikluna li temjiet li juħasra li kinaw min etħalli tribalizmu jivvalen għal ħajja publika u li mħuħta uħut fi Brussel u Strasburgu.